Pajjiżna tant kemm hu żgħir li l-effetti fuq is-saħħa mill-emissjonijiet tal-power stations ma jinħassux biss mill-inħawi tal-madwar iżda probabbilment jinħassu mill-pajjiż kollu. Dan qalu l-ispeċjalist tal-kanċer l-eks kap tad-Dipartiment tal-Onkoloġija f'Mater Dei, il-Professur Stephen Brinkat, f'kummenti li tal il-ġurnal elettroniku maltastar.com. Mal-maltastar.com, il-Professur Stephen Brinkat qal il-problema hija qar minn dak li qed jingħad fil-pubbliku għaliex ma taffettwax biss raħal wieħed. Minkelli f'kundizzjonijiet bħall-ażma l-effett ta' tniġġis jinħass wara biss ftit xhur, fil-kanġer l-effetti jinħassu wara 30 sa 40 sena. B'hekk, fi kliem il-Professur Brinkat, il-kbir għadu ġej. Iżid li għalhekk jeħtieġ li nsiru nafu kif il-kundizzjonijiet tat-temp għad-direzzjoni tar-riħ jaffettwaw l-emissjonijiet u l-effett fuq is-saħħa. U għalhekk irridu nkunu żguri li ħadd ma jneħħex filter importanti mill-power stations u jerġa' ma jinżammx responsabbli. Fil-kummenti tiegħu l-eks kap tad-Dipartiment tal-Onkoloġija fl-Isptar Mater Dei għalli hemm bżonn li bl-aktar mod immedjat il-MEPA u d-Dipartiment tas-Saħħa jagħmlu studju li s'issa qatt ma sar dwar l-emissjonijiet ta' kimiċi differenti u dwar l-effett tagħhom fuq is-saħħa. Il-Professur Brinkat jgħid li minkejja huwa tajjeb li jsir dibattitu bejn l-esperti u li huwa bħala onkologu jista' joffri perspettiva, din il-perspettiva iżda hija limitata minħabba li m'hemmx studju dwar l-emissjonijiet li joħorġu mill-power stations.